L-investiment bil-budget 2025 għall-edukazzjoni ta' kwalità se jkun dak ta' biljun euro. Dan tħabbar mill-Ministru Edukazzjoni Clifton Grima waqt konferenza l-aħbarijiet bit-tema pajjiż ta' kwalità. Hawnhekk kien tqal li l-allokazzjoni f'dan is-settur f'sentejn żdiedet madwar 180 miljun euro. Fost l-investimenti imħabbrin hemm l-estensjoni tal-allowance speċjali ta' 500 euro għal 3 snin dawk il-ġenituri li jkollhom lil ulietom li jkomplu jistudjaw. B'din il-miżura se jbenefikaw aktar minn 10,500 familja. Ġiet estiża wkoll il-One Tablet per Child waqt li għaddejja ħidma biex jingħata laptop lill-istudenti ta' 7 u 8 sena. Il-Ministru Grima semma wkoll l-infrastruttura tal-iskejjel fejn se jibda programm ġdid ta' manutenzjoni fuq aktar minn skola fi 13-il sena. Hawnhekk semma kif se jkompli il-proċess fuq skel primarji ġodda fin-Naxxar u l-Mellieħa. Is-sena d-dieħla se jitwaqqaf minn ġdid l-Istitut ta' Snajja waqt li aktar tard f'Novembru se jibda il-kors ta' veterinari. Da fil-waqt li tħabbret żieda fl-allokazzjoni għall-Università. Tħabbret ukoll sena ta' qoti 20 euro biex jinxtraw kotba għatfall waqt il-finazzjoni tal-ktieb u librerija fid-dar b'valur ta' 150 euro għal dawk it-tfal li l-familji tagħhom jaqgħu taħt skema disa'. Diversi inizjattivi li jaraw li nagħtu l-għodda kollha neċessarji l-edukaturi tagħna, li nagħtu l-ħiliet kollha neċessarji l-istudenti tagħna, ħidma aktar fil-qrib ma' diversi setturi tas-soċjetà tagħna ban wieħed. Dak li nkunu sistema waħda unika li permezz tagħha it-tfal tagħna jilħqu l-potenzjal sieħ tagħhom u jkunu suċċess f'kull triq illi huma jażlu. Din il-konferenza aħbarija ġiet indirizzata wkoll mis-Segretarju Parlamentari fl-istess Ministeru Kate Azzoparditanti li semma kif il-Gvern se jinvesti aktar fl-intelligenza artifiċjali u robotika din tkun marbuta mal-ħajja ta' kuljum. Wieħed mill-proġetti saħansitra attira interess internazzjonali fejn dan il-proġett ta' riċerka partikolari li għandu x'jaqsam il-quantum computing se jkollu 3 ġganti internazzjonali. Jiġifieri qed insemmi dawk li għandu x'jaqsam mad-diġital, l-IBM kif ukoll Amazon, imma saħansitra se jkollna bħala partner f'dan il-proġett ta' riċerka xejn inqas minn Airbus. Is-Segretarju Parlamentari fost numru ta' proġetti oħrajn semma wkoll il-fondazzjoni responsabbli mir-riċerka dwar il-kanċer fejn l-investiment fiha se jirdoppja. Anke fil-qasam spazjali kien hemm żieda fl-allokazzjoni u semma kif fi ftit tal-ġimgħat oħra se tressaq l-ewwel liġi għal dan il-għan. Dwar qasam sportiv, il-Ministru Grima semma il-miżura ta' 6 xhur ġim blaħla saż-żgħażagħ li twildu bejn l-2005 u l-2007. Semma wkoll kif se jitlesta il-proġett taċ-Ċentru Nazzjonali tat-Tennis f'Pembroke u se jkompli x-xogħol fuq iċ-Ċentru Nazzjonali tal-Motorsport. Bl-art se tgħaddi għand il-Federazzjoni responsabbli.